Is-sena li għaddiet waqt il-pandemija dawk li kienu fir-riskju tal-faqar komplew jonqsu. Skont ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO, ir-rata ta' dawk fir-riskju ta' faqar is-sena li għaddiet kienet inqas minn rata ta' dawk fir-riskju tal-faqar fl-2019, is-sena ta' qabel il-pandemija. Skont l-NSO, dawk fir-riskju tal-faqar fl-2021 kienu ftit iżjed minn 20%, waqt li fl-2019 dawk fir-riskju ta' faqar kienu kważi 21%. Minn din l-istatistika ħareġ li s-sena li għaddiet kien hemm inqas nies li jinsabu f'riskju ta' faqar f'kull kategorija ta' età meta mqabbel mal-2019. Dawk li għandhom taħt 18-il sena u qegħdin f'riskju ta' faqar naqsu b'0.7%. Dawk ta' bejn 18 u l-64 sena naqsu b'0.2%. Waqt li l-pensjonanti naqsu bi kważi punt ta' persentaġġ. Iċ-ċifri għas-sena li għaddiet juru differenza kbira mis-sitwazzjoni kif kienet fl-2013. Il-persentaġġ tan-nies deprivazzjoni materjali fl-2013 kien ta' 20%, mentri llum huwa inqas minn 9%. Dan fil-waqt li r-rata dawk f'deprivazzjoni materjali severa fl-2013 kienet ta' 10.3%, waqt li skont din l-istatistika din niżlet għal inqas minn 4%. One News tkellem mas-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għall-Politika Soċjali Mark Musu li qal li dawn iċ-ċifri laħqu ċertu stabilità. L-ewwel netturi li hemm ċertu stabilità issa jiġifieri mill-2017 law l-indikaturi qed juru li hemm ċertu stabilità f'dak li huwa riskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali. Però juru wkoll li meta mqabbel mal-2013, ġifieri meta qed nitkellmu fuq 10 snin ilu, hemmhekk hemm tnaqqis, pereżempju dak li huwa riskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali, illum qed nitkellmu fuq madwar 20%, 10 snin ilu konna nitkellmu fuq kważi 25%. Is-Segretarju Permanenti Mark Musu qal li dan qed iseħħ grazzi għal miżuri tal-Gvern li jinċentivaw in-nies jaħdmu u anke miżuri oħrajn. Mbagħad naturalment kellek pereżempju l-iskemi ta' tapering u l-in-work benefit illi għenu biex eluf ta' nies illum il-ġurnata m'għadhomx dipendenti fuq il-benefiċċju soċjali u daħlu fid-dinja tax-xogħol.